Lilin miż-żoni turistiċi tradizzjonali, pajjiżna għandu ġojelli li forsi mhumiex magħrufa mal-Maltin u wisq anqas mat-turisti. Għalhekk pajjiżna investa f'9 walking trails li għaddu minn diversi rħula żgħar madwar Malta. Brabta ma' dan saru wkoll proġetti ta' tisbieħ li promuovu l-wirt rurali ta' Malta bħalma hu dak taż-żona ta' Misraħ il-Maqluba fil-limiti tal-Qrendi. Dan huwa mod ieħor kif jissaħħu n-niċeġ tat-turiżmu sportiv u rurali saħaq il-Ministru Edward Zamit Lewis waqt it-tnedija tal-Walking Trails ġodda. Oliver Farrugia, manager tal-Progetti tal-MTA, spjega l-għażla tal-Qrendi fit-tlieta minn dawn id-9 walking routes. Il-Qrendi huwa raħal tipiku Malti, raħal żgħir, raħal li fih tara qisu tradizzjoni ta' kif kienet il-ħajja Maltija ftit ta' żmien ilu. Misek tara żmien f'ċertu aspetti innu qisu baqa' wieqaf. Huwa post interessanti tal-turist li jiġi hawnhekk jara dal-affarijiet li mhux normalment ħajaraħħom ovvjament firħula jew inkella bliet oħrajn f'Malta. It-tisbieħ sar b'investiment ta' aktar minn €1,800,000, parzjalment iffinanzjat mill-fondi tal-Unjoni Ewropea. Dwar id-disinn jitkellem il-Perit Etienne Magri. Dejjem inħarsu lejn x'inhuma il-features l-iktar importanti qabel ma niddiżinjaw bażikament. Hawnhekk li kellna taħlita ta' kundizzjonijiet, kellna setting tal-kappella li hawn warajja, kien hawn il-kundizzjonijiet ġeografiċi tal-flow tal-ilma, kif ukoll l-ambjent soċjali li hawn jiltaqgħu in-nies, allura rridna nħolqu spazju fejn in-nies jibqgħu jiltaqgħu. Huwa maħsub li dan il-post isir ukoll wieħed mis-siti ewlenin għat-turiżmu tat-tiġijiet f'pajjiżna, kif għal dawn l-aħħar snin diġà kienu numerużi l-koppji barranin li jażlu li jiżżewġu f'pajjiżna.